Stedinkom biex nippreparaw lil nafusna ħalli nieħdu sem xieraq mill-ikla tal-mulej. Dwar Ġwan il-Battista ngħid li hu kien dawl jixel u jiddi. Kull Kristjan huwa msejjaħ biex ikun qaddiż, dawl jixel, u biex ikun xhud, dawl jiddi. U biex jgħinna nilħqu dawn iż-żewġ għanijiet importanti, Alla tagħna dawk li nsejħulhom il-mezzi tal-grazzja. Jiġifieri, karozza hija mezz ta' trasport. Tgħinek biex tmur vera minn post għal ieħor. Il-mezzi tal-grazzja allura huma dawk l-għajnuniet li Alla tak biex propju twettaq is-sejħat tiegħu għal dusija biex dejjem inti tkun aktar santifikat u biex inti wkoll tkun xhieda tiegħu fid-dinja fil-post fejn qiegħed. Meta nagħmlu użu minnhom, ħanaraw progress. Ħanarawna li nirrispondu għal sejħat tal-Alla. Meta nittraskurawhom ħammorru lura. L-ikla tal-mulej flimkien mal-kelma, mat-talb u max-xirka hija mezz importanti ta' grazzja. Okay? Jiġifieri l-ikla tal-mulej hija waħda mill-għajnuniet li Alla tagħna biex inkunu dawl jixel, nkomplu nitqazzu, u dawl jiddi, nkunu xhud tiegħu. Żewġ aspetti importanti ta' din l-ikla nfakkarhomkom għax naħseb ta' fuqhom. Huma l-aspett fiżiku u l-aspett mentali. L-aspett fiżiku nifhmuh faċli jikkonsisti fil-li inti tiekol il-ħobż u tixrob l-imbit. Ħudu kulu, ħudu u ixorbu. L-iktar azzjoni bażika u sempliċi li nistgħu nagħmlu vera li niklu u nixorbu. L-aspett mentali jikkonsisti fil-li inti tiftakar. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jiġifieri hekk kif inti tikol u tixrob, mhux moħħok jiblenkja, jidħol kif ngħidu qisu free neutral u tistenna xi ħaġa ħatimlilek, le. Trid tkun attiv. Il-moħħok inti waqt li tikol u tixrob trid tidderiġih lejn dak l-att, lejn dak il-fatt storiku tal-mew ta' Ġesu u l-xox tiegħu. Dan huwa l-aspett mentali importanti li waqt il-komunjoni ħsibijiet inti trid tittajjarhom lura u tiftakar fis-sagrifiċċju ta' Ġesu, fit-tbatija tiegħu, fil-qawmien tiegħu. Ġifieri tkun attiv, mhux passiv, importanti. Mela l-ikla tikkonsisti f'azzjoni fiżika u azzjoni mentali. Semmek nifhmuh. L-ewwel waħda l-kol nagħmluha, it-tieni waħda anke ġien imbagħtu biex nagħmluha, vera għax nagħmlu l-affarijiet qisna b'rutina. Jalla nagħmluhom daw it-tnejn. Okay? Jalla kull darba li nieħdu sem fl-ikla tal-mulej, il-kol kemm aħna nieħdu sem b'mod fiżiku u anke b'mod mentali. Ma taħsbu li da biżżejjed? Taħsbu? Kun naf illi kieku x-xitan kellu jieħu ġisem uman, bla problema jista' jagħmel dawn iż-żewġ affarijiet. Jista' faċilment jiekol u jixrob, u jista' wkoll jiftakar dwar il-fatti storiċi li ġraw fejn se ilu. Faċilment. L-istess jagħmlu l-infidili. Bniedem mhux imwieled mill-ġdid, faċilment jista' jiekol u jixrob. U faċilment jista' jiftakar dwar il-fatti. Forsi jgħid ġara u ma ġarax. Mela hemm aspett importanti ieħor. Mhux hekk ta' din l-ikla li ma nistgħux nimmissjawh, jew ma nistgħux ma nagħmluhx. U dan huwa l-aspett spiritwali. Jew dan huwa l-aspett tal-fidi. U jekk irridu nirċievu l-benefiċċji li Alla jixtieqna nirċievu minn dal-mezz tal-grazzja, ma nistgħux ma nkunux involuti f'dan l-aspett tal-fidi. Ġifieri li meta inti tikol u tixrob. Mhux biss tiftakar, trid tgħanna bil-fidi inti trid tgħanna dak li Kristu għamel għalik meta miet u kisiblek il-fidwa. Inti bil-fidi trid mhux biss tiftakar, imma trid temmen li daqskemm huma ċerti dak il-ħobs u l-imbit. Li qed tmiss bidejk u tikol daqshekk ieħor ċerta is-salvazzjoni l-fidwa li kisiblek Kristu. U din tagħmilha int u tagħmilha bil-fidi biss. U jalla nagħmluha.
l-aħwa jalla nagħmluha. U nittama li din tkun l-esperjenza ta' kull wieħed u waħda minna kull darba neħdu sehem minn din l-ikla. Għaliex b'hekk biss ingawdu l-benefiċċju minn dan il-mezz sabiħ tal-grazzja. Mela nistidinkom biex niklu iva u nixorbu, niftakru u anka nemmnu. Amen.